tistaqsi. taġima ta' ġimma fid ta' filaxija fuq 1 Ftit jien miċ ċelebrazzjoni tal ewwel ta' Mejju u l-kizbiet tal-ħaddima li ġew introdotti f'pajjiżna, il-kandidat Laburista l parlament Ewropew Ġesmond Bonello. Tenna li l-ħaddim għandu jibqa' dejjem fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li tittieħed mill-gvernijiet. U tenna kif dan etisiru kol mil-gvern atwali li kontinuament jara kif jassisti l-ħaddima u l-familji taħħom, b'inizzjativi ġodda u t ta' kondizjonijiet oħrajn li jippermettu biex il-maltinu lawċin ikollum kualita' ta' ħajja deja maħjar. Bonello fakkar kif imqabli ma pajizi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Il-Gvern Laburista mexxi mill-Prem-Ministru Roberta Bela wera biċċar li l-politika li jħaddan miex waħda mibnija fuq l awsterità iżda fuq l-investimenti fil-familji, fil-ħaddiema u l-pensjonanti. U r l fil fil numru ta' inizjativi simili inkluż il-frame storiku biex għal oħra, zdidet il-pagamini ma' u l-work benefit fost oħrajn. Bonello saha li waqt li l-pajis għandu dejjem jara li kollu tkabbir ekonomiku tajjeb. Xorta jibqa importanti li l-ħaddima u l-familji taħħom jibqaw priorità għal-pajizna u jemżon li nkomplu naħdmu biex jikollom tħul diċenti li permetti l-om ħajja taħħajja dejjem aħjar. Dawn huma kollha prioritajiet li hemm u jeħtieġ li l-Unjoni Ewropea tiffoka aktar, tiffoka għaxix, għax l-interessi tijek u tal-familja tijek għandu jkunu dejjem priorita għall-Unjoni Ewropea. Mhux biss l-affarijiet li jrendu forsi ekonomikament, il-vot tijek fit-8 ta' ġunju u ferm importanti jekk verament inti trit li jirriflettu il-bżonnijiet il neċessitajiet tijek u tal familja tijek. għal stant komplejajt li jem bżon li tiġi tejba direttiva Ewropea li titratta l-kunċetta ħlas u għali, għal-xol u għali. Jiddaħal il-kunċetta sħubija mandatorja għal-ħaddima kollha fil-Unions u jieġu reveduti l-Wage Regulations Orders ta' pajizna. L-lum u maliġijiet skaduti. Dawn il-mizuri kolla għandhom jaħdmu id fit ma' investiment kontinu fl-edukazzjoni u r tal-ħaddima biex i li jkunu dejjem f'pożizzjoni li aspiraw għal opportunitajiet ta' xogħol aħjar. Il-kandidat Laburista temm li l-kompetittività ta' pajjiżna tibqa' tiddependi mill-livell u l-kwalità tal-ħaddima tagħna.